Għatti naqra, Isma, bid-dritt għanna kunu nafu għalfin jgħet nġu, ġek? Tazgu. Għalba jgħet Mux għalajom mal-kawza non daqsa sandek. Puttinu kħeċ? Nħobba ħafna għet nġbu għal-kawza oħra sandek. Iktar nobli minni. Għalija għal-qalbi ħafna sandek. Għal-qalbi għaxani, Ħuti, ringrazzjakom tal-li bil-kontribut ta'kom għajjona ta' Zubija and Entertainment. Dejja, komplikat. Għadkom kem iffinanzjajtu parti mill-gallerija l-ħamra fiċ-ċentru nazzjonali tal-Polizija. Għadilajt tal-lejda il-dirigenti tal-partit u għahna jina s-sekħu għorti xejn. Li ma raħx pass kbir li taddi bizmin l-kull istituzzjoni, inkluż il-Knisja. Imma dak iż-żmien ma konx tiċċajta bl-Arċisqof u bil-Assisin u l-Sorijiet, eċetera. U allura naħseb li kien pass importanti, ma ngħidulux kbir, importanti u llum il-ġurnata hija ħaġa normali li fuq it-television niċċajtaw kull istituzzjoni li teżisti f'Malta. Il-Karnival fil-1920s kien ħafna ta' satiriku milli huwa llum. Kienu jibnu floats fejn kienu direttament jagħmlu maskri, maskaruni ta' nies fil-poter li mbagħad kienet inqatet jidher li b'xi legal notice tal-pulizija biex ma jaqlax inkwiet. U mbagħad baqgħet għaddejja u fil-fadda l-aħħar ħarġet fil-pubbliku li fil-verità dik kienet legal notice mhux qas liġi, però kulħadd kien jikkwota l-liġi għalfejn m'għandniex nagħmlu satira fil-Karnival. Ġifieri nittama li ma tantx indumu ma nibdew naraw ftit iktar maskaruni iktar relevanti. Imbagħad fl-istorja iktar moderna li niftakar anka jien. Fis-snin ta' tmeninijiet kien hawn nuqqas serju ħafna ta' libertà, dan huwa rifless l-iktar mix-xandir li kellna f'pajjiżna. Jekk tara stampa tax-xandir tinduna mill-ewwel kien massess bis-soldati armati. Il-grupp ta' numri kien jissejjaħ ta' numri għaliex konna nagħmlu l-avviżi bin-numri. U konna nagħmluhom bin-numri għax konna nippruvaw nevitaw illi il-pulizija li dak iż-żmien kienet ħaġa waħda mal-marja mal-kriminali tal-partiti li kien fil-gvern, allora konna nippruvaw nevitaw li għalmenu jkunu jafu fejn qegħdin għax kull darba li jkunu jafu fejn qegħdin u hekk kif ikunu jafu fejn qegħdin daw jiġu kienu jsawtuna ta' vera ġifieri. U allura konna nippruvaw nevitaw billi nagħmlu numru fuq il-gazzetti. L-unika ħaġa li kellna bħala aċċess dak iż-żmien għax ix-xandir kien magħluq kompletli għalina u f'dak in-numru kien ikun hemm id-data u l-ħin. U mbagħad kellna chain telephones u f'kemm li ngħidlek konna nikkuntattjaw xi 2000 persuna tinsiex la Facebook, la mobile, jiġifieri kienet diffiċli ħafna biex tikkomunika u tiġbor 3000-4000 żagħżugħ u żagħżugħa jipprotestaw kontra dak iż-żmien it-tortura li kienet issir kontinwament fid-depo tal-pulizija, kontra x-xandir manipulat totalment mill-partit fil-gvern, kontra n-nuqqas serju ta' demokrazija. Mbagħad ovvjament meta nbidel il-gvern u beda aħna jew maħniex, inbidlet daqsxejn il-folja. Dak li konna nagħmlu fit-triq għax aħna meta konna f'tan numru konna nagħmlu l-sketches satiriċi kontra t-tortura, kontra l-poter, eccetera. Badna u xifti għajnijom fuq il-television, għax d-darba kien hawn il-libertà fil-pajjiż u stajna immorru fuq il-television u nagħmlu ħaġa li ma stajniex nagħmlu qabel. Ħalluna twaqfunix, b'xi bonġu tħawdunix, għax il-ma ma sibnix, u wiċċna ma ħsilnix. Aħna jew maħniex kien l-ewwel tip ta' programm li sar Malta xi 21 sen ilu dakin. U kien jappella l-maġġoranza tan-nies. U kien tajjeb għax kien jiġbor is-sitwazzjoni politika f'Malta dak iż-żmien u hija xi ħaġa li tibqa' għaddejja kemm f'dak iż-żmien da żmien u naħseb anke fil-futur. Beda billi ħadd ma fehm xejn.
u kulħadd kien pjuttost jagħti x'inhi din l-istramberija. Però imbagħad meta bdiet tindara ħanejdu hekk il-lingwaġġ tagħha, imbagħad naħseb illi l-Maltin ħadu daqsxejn it-toma u għoġbithom u rridu dejjem iktar. Frat kien huwa diffiċli ħafna li tirreplika aħna jew maħniex għax bħal kull ħaġa oħra tittoħodha fil-kuntest ta' dak iż-żmien. Allura ġifieri l-affarijiet li ntqalu dak iż-żmien ma jagħmlux sens li tgħidhom. Sinjuri, flimkien mal-membri tal-band nagħtikom merħba għal Bla Condition. L-ewwel darba li tered Bla Condition kien l-2001. Kienet ħadet ħafna ħin biex insibu ftit formula li se ngħidu din tkun interessanti li taħdem. Ovvjament dak iż-żmien l-ixu tad-diskussjoni kienet li Malta trid tidħol fl-Ewropa, jidher li ma kienx ilu illi għadda iż-żmien minn meta Malta reġgħet irreattivat l-applikazzjoni tagħha biex tidħol fl-Unjoni Ewropea. U allura it-tema tax-show kien li għandna din il-persuna li tissinjifika lil Malta qed tipprova titla' fuq il-palk biex tidħol l-Ewropa. U dejjem jinqala xi ħaġa u dejjem tieqa. Jien naħseb illi ġo fina għandna bżonn illi mhux biss nirribellaw imma li anke nuru li ma naċċettawx l-affarijiet direttament kif huma. Issa trejja mod kif titħaq f'wiċċ l-affarijiet li jiġu kontrik. Bl-Ingliż jgħidu la payback li l-fatt li qed tara l-Prim Ministru eżempju li inti lilek f'għajnejk qiegħed iwaħħallek il-kontijiet tad-dawl, qiegħed jollilek it-taxxa, qiegħed jinnaf jagħtik kull miżura li lilek ma toġbokx with inverted commas, inti tħossok sodisfatt li qed tarah jaqa' redikolu jew li qed tara xi ħadd jgħidlu xi ħaġa. Hemm l-argument ukoll bil-maqlub li jekk titħaq b'xi ħaġa kull ma qed tagħmel huwa li qed tagħmilha innokwa, qed tagħmilha mhux perikoluża. U allura qed tnaqqas ir-rabja u inqas qed tirribella. Ġifieri hemm kif tgħid dialogu filosofiku interessanti fuq x'inhu r-rwol tas-satira. Jien naħseb li bżonn juża imqar anke mqar biss biex turi illi min qiegħed jew min poġġa lilu nnifsu fuq pedestal xorta nistgħu nilħquh. Kont involuta f'satira. Qatt ma rajt li kien hemm il-bżonn illi nweġġaw il-ħadd. Fimni, din għas suġġettiva l-ħaġa, hemm ċertu affarijiet li fil-fatt taqqas aħna l-erba' bejnietna ma naqblu, fis-sens jiena kapaċi iċċajt fuq jien naf dik minn għandu subaħ juġaw jogħġbuni, jekk inti ma jogħġbukx iċċajt fuq subaħ jew allura ħanweġġak. Di bħal politika, jekk inti laburist u ħanejt ħaġa kontra l-laburisti ħatweġġa, però xi ħanejt ħaġa kontra l-nazzjonisti ħatiħu gost. U l-istess bil-kontra, ġifieri. Jiena li komedi tara x'tara bil-fors qed nisma' xi ħaġa, bil-fors ma tistax, ġifieri l-affarijiet li jdaħħu n-nies huma kollha affarijiet li joqorsu dik is-satira, ġifieri. Bil-Malti niġi nitmejjel jekk iweġġa xi jew le għax dak huwa xogħol, fimt, ġifieri jkun hemm affarijiet li anke jiena ħossni taċċajt ngħidhom, fimt għax ikunu forsi kontra dak li naħseb jien. Ma dik il-komedi full stop. Jiddependi mill-persuna xi tkun, nista' ngħid l-iktar ħaġa sempliċi. Eżempju show li għadda kellna sketch fuq Style Watch, programm televiżiv li kien jikkritika l-personalitajiet kif inhuma libsin u kellna sketch fuq hekk. U waħda mill-lines kienet li Claire tipponta fuq l-istage, issa minnu ftit familjari mal-istage għaf meta tkun fuq l-istage u jkollok id-dawl mixaw l-fajnejk, ma jkollikx idea minn tkun qed tara. Ovvjament,
għandna l-iskript aħna nibqgħu mixjin bih. Ħafna drabi meta nippuntaw lejn xi ħadd tgħidlu kemm għandek xarek ikraħ jew għandek xarek isu s-sufta taħt idejk jew ħafna drabi tkun qed tipponta dejjem kull performance nippuntaw l-istess jista' jkun hemm raġel b'qara u jista' jkun hemm raġel bix-xar għax-xorta ħannejdu il-lajn. Loba imsejħa charades ġieli labtuha ġieli labta sinjura. Le? Tat-tabib int tilab tiderarak. Però Claire kellha lajn li kienet tipponta lejn xi ħadd u tgħid li għandu żarbun isu taċ-ċenturjun u bħal speċi kif ma tistħix tiġi teatru bih. Għalija u għall-maġġoranza naħseb tan-nies meta jisimgħu lajn hekk ma ħossuhiex offensiv u assolutament mhuwiex offensiv bl-ebda mod, però dil-persuna li ħasset li puntajna leha bagħtitilna email u qaltilna li dak iż-żarbun li kellha kien designer ma nafx kemm swieha u li mhux sew għedna hekk fuqha. U aħna badna lura bħal speċi bil-kirjanza kollha fejdni nisma' inti attendejt comedy show. Ġifieri qed hemmhekk biex titħaq bin-nies u titħaq bik innifsek ukoll, mhux ma ġejx ħaġa serja. U apparti minn hekk huwa l-iskript u aħna minn fuq l-istage ma jkollniex idea lejn minn qed nippuntaw. Waqt il-kampanja ta' referendum, inti ma kontx tajt li l-overtime se jintmiss. Ekku, pero issa rridu naraw kif ħanaqtaw il-ħela ġver. Naqtaw il-ħela, issa naqtaw il-ħela. Mex, li mus senti il-fu ġobbijiet bil-European Union? Mela fejt li fil-ġobbiet siju? Il-probabilità għax qed isir xi restructuring u nidħlu ma nidħlux l-Unjoni Ewropea. Issa isir restructuring u issa fik il-ħobs. Żammejt integrità kbira mill-lat editorjali u meta kelli problemi maċ-ċensur fil-ġiri li xi oġġett ma ġobiex, dejjem argumentajt li din hija allura mhix ċensura fis-sens li tagħmel li hija ħafna drabi ċensura morali, imma ċensura politika għax jiena s-suġġett huwa satira politika u għedtilha dik ma naċċettajiex. Sinjuri Kert Kalleja, dan huwa ma nafx naqbad ngħid jekk xi ħadd mid-dar jaf x'inhu jibatilna SMS għax laqas idea minnhom għandna. Ma nemmen li qatt waqfunna programmi ħabba xajta, ġifieri dejjem kien hemm xi ħaġa oħra fin-nofs daqqa tkun xi ħaġa politika fis-sens mhux għax nazzjonalisti jew laburisti għax għandu bżonn jagħmel l-istazzjon jew biex jirreplacjah b'xi programm ieħor, ħafna drabi dik tkun il-kwistjoni. Kien hemm drabi oħra bħal Teletubi, eżempju fejn waqafna għaliex ma kienx iktar wirt, tkun qed naqlaw pratikament multa kull programm li tiġi għal 1000 euro, konna tinbijaw 200 euro riklami, aħna ma tħallasniex għal xi 3 xhur għaddejjem bl-iskript bdew l-affarijiet, konna nieħdu gost nagħmluh, fimt. U għad nisma' aħjar nieqfu qabel dil-biċċa xi ġibna Once li waqaf programm, hemm diversi implikazzjonijiet. Hemm l-implikazzjoni artistika li inti tkun ilek taħdem fuq dal-proġett tkun qabad in-nies qed jaraw, ġifieri għalik huwa once li qed tara l-frott ta' dak li inti żrajt jaqtawulek. Barra minn hekk hemm ukoll l-implikazzjonijiet tal-business li aħna llum il-ġurnata kumpanija fejn nieħdu lejxin tagħna kif ukoll tal-ħaddiema tagħna, ġifieri u once li għandek proġett li qiegħed proġettat inti s-sena tiegħek tipproġetta fuq id-9 xhur li ġejjin li inti għandek proġett XYZ li minnu ħajtħollok daqstant ammont ta' flus li inti bihom trid tħallas il-pag, il-kera d-dawl, kollox, u biex inti teqpa' opera u f'daqqa waħda waqfulek, hemmhekk hemm problema. Jiena nemmen dejjem meta tibni programm għandek l-ewwel 3 ġimgħat 4 ġimgħat illi tagħmel x'tagħmel, in-nies għadhom qed jittestjaw għadhom qed jidrawk. Once jgħaddew dawk l-4 ġimgħat, in-nies qegħdin miegħek imbagħad għandhom appuntament darba fil-ġimgħa jilbulu biex jarawk. Issa jekk ħajqaflek wara dawk il-3 xhur li huma it-twelid tal-programm hemmhekk. Però m'hemmx tagħmel, jien nemmen ukoll li iktar ma ġrawna minn dawn l-affarijiet iktar kbirna u iktar tallimna, fimt ġifieri. Aħna jew maħniex. Ġew kellu aħna jew maħniex isir illum naħseb li jkun irrelevanti għaliex mhuwiex b'saħħtu biżżejjed u tant imxejna passi ta' ġgant minn dawk minn 20 sena li law li ma naħsibx li jibqa' jkun relevanti. Illum naħseb għamilna passi il-qudiem fis-satira u biżna ħafna boundaries. Ħlief naħseb illi il-pass li jmiss għandu jkun dak illi anka nissugraw illi niċċajtaw b'affarijiet iżjed sagri.
Bħal per eżempju, qed ngħidulhom sagri għax inqisuhom sagri, mhumiex fil-verità. Bħal per eżempju li nrid niċċajtaw bin-nies b'diżabilità. Jiena naħseb li m'għandniex nagħmlu satira fejn jidħol il-President u fejn jidħlu affarijiet ta' reliġjon u forsi anka fejn jidħlu nies b'diżabilità. Għax jekk se ngħid għax dak għandu diżabilità ma liċċajtax bih jew biha, ifisser li qed inħares liha bħala persuna li mhix normali. Minn jekk inħares liha bħala persuna mhux normali hemm li hija differenti u li għandha bżonnijiet differenti, allura jiena nista' niċċajta biha kif niċċajta raġel xieħ jew mara xieħ. Satira ħafna drabi nimmirawha lejn l-azzjoni ta' persuna, mhux għax fiżikament huwa twil ħafna jew oħxon ħafna, allura ma nagħmilx satira fuq id-diżabilità, però jekk xi diżabbli għal xi ħaġa li hija banali, naħseb li m'għandix tiskużaħ milli jiġi satirizzat. Jekk ma tkunx magħmula tajba is-satira, ma tkunx miktuba biħsieb u riflessjoni tajba, tista' tweġġa' aktar milli ddaħħaq. Persuni b'diżabilità mhux ħadd titħaq bid-diżabilità tagħhom, imma ħadd tagħmel sitwazzjoni oħra illi dal-karattru ħajgħaddi minnha. Ma nara xejn ħażin jekk tkun magħmula in good taste, taf kif ma tix teżaġera li ddejqek u dak bħal kull ħaġa fil-ħajja naħdem. U naħseb li rridu mmorru hemm issa, nibdew niċċajtaw, nissugraw b'affarijiet li s'issa ma ċċajtajniex bihom. Jekk ikollok bżonn taqla darsa flok tmur l-isptar, mur id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u offendi l-Gonzi. Soċjetà fejn ma ssirx satira. Ħan nispiċċaw serju wis, nispiċċaw mbagħad ikun hemm serjetà li jkun hemm il-ġlied. Għaliex imbagħad titla' r-rabja, allura tajjeb li aħna ndaħlu daħqa fejn hemm dik is-serjetà kollha biex inti taqta' naqra dik is-serjetà. Jiena naħseb li satira tajba hija satira li jirnexxiela li tikkomunika u li toħloq reazzjoni ta' daħk, ta' gigil, ta' ċabċipa, ta' kumment minn kulħadd. Tibqa' kurrenti tgħid l-affarijiet li normalment jinteressaw lin-nies fis-sens l-affarijiet li jitkellmu fuqhom in-nies, l-affarijiet li jsemmu n-nies għax at the end of the day dawk huma l-affarijiet tajbin nas-satira fis-sens there's no use għalija li semmi membru parlamentari jinnaf fuq xi ħaġa li n-nies ma jafux biha, però għalija hija xi ħaġa satirek bat xi ħaġa li n-nies jafu biha ta' membru parlamentari jew xi ħaġa ta' persuna popolari u hemmhekk semmejta, fimtu jew bat magħha jew ċajtajt biha. Is-suġġetti jridu jkunu affarijiet illi n-nies jarfuhom mill-ewwel. Għalxejn nagħmel satira fuq hekk jew fuq il ma jafna ħadd, għax forsi jitqu l-erba' min-nies illi jafuna imma ma tkunx tad-daħ. Però kien nagħmel ċajta fuq il-Prim Ministru fuq il-kap tal-Oppożizzjoni, dik kulħadd jafhom. U trek naħseb illi tajt fuq il-palk u tajt fuq it-television dak illi n-nies jgħidu fil-grocers, fit-toroq, tal-linja, illi naħseb illi n-nies lilna baqgħu semmuna u għadhom jiftakru fina, eċetera, eċetera, għaliex għax jekk da qal isma' radik għandha hekk. Aħna ngħidu ara dik għandha hekk ukoll bejnietna, allura għaliex le, għaliex ma tgħidix fuq il-park ukoll. Ara dik għandha hekk għall-argument. U n-nies fl-istess ħin ishom ma din, allura dik qed tgħid li jgħidu huma. Fit-toroq hawn ħafna nies komiċi li ma jkunux fuq il-park huma l-artisti ta' kuljum ta' kif li tagħmel tieħu l-linji minn għandhom fil-veru, l-karattri minn għandhom ukoll dik hija naħseb. U hija importanti ħafna li aħna nitħu bina nfusna kif infatti darba kien hemm song tallem itħaq bik innifsek. Meta tħossok qiegħed waħdek kollox jidher ġej kontrik. Tara d-dinja taqa' fuqek kważi tibki bla ma trid. Bitter il-burdata tkompli x'tħassar.